It-tlieta fil-għodul mexxej laburista Joseph Muscat żar il-fabrika tal-produzzjoni tal-imbita Manuel Delicata Winemaker. Fabrika li ilha mwaqfa dawn l-aħħar 105 snin u li għaddiet minn ġenerazzjonijiet differenti. Mal-wasla tiegħu Joseph Muscat kien milquh minn George Delicata fejn imbagħad iddawwar mal-fabrika. Fost l-oħrajn żar il-post fejn issir il-fermentazzjoni tal-għeneb, l-bottiljar tal-imbit fil-fliexken u l-ippakkeġġar tagħhom. George Delicata spiega li bejn Awwissu u Settembru li għadda il-fabrika għasred b'miljun kilo għeneb. L-istelles huma żmien l-Ingliżi, qabel f'dawn l-istelles kienu jaħsdu faħa għall-Admirali Ingliż u l-lum aħna qegħdin qabbu l-imbit biex ikunu nistgħu nagħtu lit-turisti prinċipalment Ingliżi. Minnaħa tiegħu il-mexxej laburista tkellem dwar id-dipendenza tal-industrija tal-imbit f'pajjiżna fuq id-dawl u kif gvern ġdid ser ikun qed irħħas il-kontijiet tad-dawl għall-industrija wkoll. Tkellem ukoll dwar il-family business u kif hemm bżonn ta' inċentivi lil dawn it-tip ta' negozji biex ma jkomplux jiltaqgħu ma' sfidi burokratiċi li xeklu lin-negozji milli jgħaddi minn ġenerazzjoni għall-oħra. Dwar il-bidja u l-ambjent il-mexxej laburista qal li huwa essenzjali li nibatu sinjal li dawn is-setturi huma kriċjali għall-pajjiżna. Importanti għall-Partit Laburista il-bidja u sajt għalina bħala Partit Laburista. Ukoll mhux biss minħabba l-aspett ambjentali tagħha ma wkoll l-aspett ekonomiku u l-aspett soċjali li l-bidja u s-sajt jagħtu fl-ekonomija u s-soċjetà Maltija. Joseph Muscat faħħar l-inizjattiva tal-fabrika Delicata li mhux biss qed tippromovi l-użu u r-rimi tal-fliexken tagħhom, iżda qed tippromovi wkoll l-użu mill-ġdid tagħhom.